Villa Fransija ħallija qed tittella esibizzjoni ta' arti b'risq il-Fondazzjoni Nazzaret. Il-Fondazzjoni Nazzaret ilha tgħin persuni b'diżabilità għal dawn l-aħħar 20 sena u bħalissa tamministra 3 djar persuni b'diżabilità li jilqgħu 29 resident. Etienne Xkempri kelliem mal-Fondazzjoni spjega kif il-ħsieb huwa li dawn jitilgħu għal erba'. Aktar minn 170 biċċa ta' arti għaliex l-artijiet ivarjaw bejn pittura dik hija moderna, astratta, klassika u mbagħad hawn ukoll ċeramika u skultura. Li ma pittura u arti ser ikun qegħdin jinbijaw u dħul li ser ikun qed imur minnhom ser ikun qed imur għall-Fondazzjoni Nazzaret. Xkembri fakkar kif il-Fondazzjoni tiddependi għal kollox fuq il-pensjonijiet tar residenti u mill-pubbliku. Għaldaqstant din il-wirja ta' arti hija waħda minn sensiela ta' attivitajiet biex jinġabru kemm jista' jkun fondi. Fondazzjoni Nazzaret bihom ser tkompli tfaddal biex tiftaħ ir-raba' binja tagħha biex fiha nospitaw 10 persuni bi bżonnijiet speċjali. Ir-raba' binja ser tkun qiegħda ssir il-pjazza dar li għaddinna donatur Don Frans Mifsud flimkien ma' oħtu li għaddew b'donazzjoni lil din il-fondazzjoni li ma dar trid taqa' u tarġa' tinbena mill-pedamenti. Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, inawgurat l-esibizzjoni u faħret kif parti mix-xogħol li tagħmel il-Fondazzjoni tagħha huwa ma' persuni b'diżabilità. Fissret kemm il-Fondazzjoni Nazzaret hija l-qalba u għall-qalb il-Prim Ministru u għedet l-impenn tagħha biex din il-Fondazzjoni tibqa' tikseb l-għajnuna li teħtieġ.